Bejn it-8 u l-10 ta' Awwissu li ġej se ssir il-Visit Malta Weekender, kompetizzjoni ta' qabel jibda staġun ġdid ta' futbol li se jsir f'Stamford Bridge f'Londra. F'din il-kompetizzjoni se jieħdu sehem 3 timijiet Ewropej kbar, it-tim Ingliż ta' Chelsea, it-tim Taljan ta' AC Milan u t-tim Ġermaniż ta' Bayer Leverkusen. Dawn id-dettalji ngħataw f'konferenza tal-aħbarijiet mill-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Micallef. Miegħu ingħaqdu 3 leġġendi tat-tim ta' Chelsea, l-ex coach Roberto Di Matteo flimkien ma' Carlo Cudicini u Jimmy Floyd Hasselbank. Ġi spjegat li l-ġimgħa 8 ta' Awwissu Chelsea se jilagħbu kontra Bayer Leverkusen. Ta' fil-waqt li jumejn wara r-rebbieħa tal-FIFA Club World Cup se jilagħbu kontra AC Milan. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-MTA sostna li din il-kollaborazzjoni tkompli turi l-impenn tal-awtorità sabiex tkompli tippromuovi l-Gżejjer Maltin anki grazzi għall-udjenzi globali li jaraw il-logħba tal-ballun. L-ex coach u plejers ta' Chelsea qasmu l-esperjenzi tagħhom mat-tim minn Stamford Bridge waqt li tkellmu wkoll dwar is-sbuħija tal-Gżejjer Maltin.